Kif kien żvelat minn Net News lura fawissu Ġosien Kutajjar m'għadix il-kap eżekuttiv tar-residenza San Vincenz xarejn ilu hija kienet informat lil ħaddiema ta' din ir-residenza li kienet se tkun qed tirreżenja mill-kariga sabiex tiddedika l-ħin tagħha lejn il-professjoni medika. Madankollu xarejn ilu r-raġuni tar-riżenja tagħha qajmet diversi dubji fost il-ħaddiema bid-dubji issa jinbidlu f'konferma ċaraw tonda. Ġosien Kutajjar ma rreżenjatx biex tmur lura l-professjoni oriġinali tagħha, ma sar magħruf li issa inħatret bħala kap eżekuttiv tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Dan ifisser li għal darb'oħra din ma kienet xejn ħlief gimmick qawwija. Qabel ma l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat kien ħatara CEO ta' San Vincenz lura f'Ġunju tal-2013, ċowet li xhur wara l-elezzjoni ġenerali, kienet tipprattika bħala tabib tal-familja li Mampjek kienet żammitu fejn allegatament kienet ukoll toħloq konflitt ta' interess bosta kienu dawk li matul is-snin saħqu illi Kutajjar kienet qed tikser il-kodiċi tal-etika tal-att tal-amministrazzjoni pubblika fosthom dan istanti li sa ftit ta' snin ilu kien jagħti pariri fil-qasam tad-dixxiplina fir-residenza San Vincenz. Lura fl-2020 il-mexxej tal-Labor attwali Robert Abela kien saħaq illi ma kienx se jaċċetta li xi ħadd fit-tmexxija ta' awtorità iżomm l-impjeg personali tiegħu iżda ironikament. Il-medja lokali kienet żvelat xi 9 xhur wara illi Kutajjar kienet għadha tipprattika l-professjoni privata tagħha. Partit Nazzjonalista kien saħaq illi Abela għal darb'oħra kien wera d-djufija tiegħu u nuqqas ta' awtorità li għandu fit-tmexxija ta' pajjiż. Intant, il-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus insista li bit-track record illi Kutajjar qed iġġor matul l-aħħar 10 snin kemm kienet ilha fit-tmexxija ta' San Vincenz u rrid li ġib l-interessi tal-politiku l-ewwel qabel kollox u mhux dik taċ-ċittadin. Laqsant u insista li għal tali pożizzjoni ta' kap eżekuttiv tal-OHSA jeħtieġ persuna li għandha kredenzjali morali li ma tibżax tieħu id-deċiżjonijiet li hemm bżonn.